Il-prevenzjoni, trattament u t-tisħiħ tal-kuru ma' fost l-anijiet tal-Istrateġija Nazzjonali kontra id-Diabete. Propju fil-Jum Dinji tad-Diabete, f'pajjiżna nata bidu għal proċess ta' konsultazzjoni pubblika li se twassal għat tfassil tal-Istrateġija Nazzjonali tad-Diabete. Dan sar permezz ta' dokumenti preżentat minn kumitat ta' professjonisti li nħatar f'Ġunju ta' din is-sena. Wara analiżi estensiva, id-dokument jippreżenta s-sitwazzjoni attwali kif ukoll jagħti suġġerimenti. Fost is-suġġerimenti hemm il-bżonn ta' aktar monitoraġġ tal-pazjenti u aktar appoġġ istituzzjonalizzat lill-pazjenti. It-tabib Neville Kallejja spjega kif is-sitwazzjoni hija serja. Naħseb waħda mill-iktar xokkanti anke referejt fiha fil-preżentazzjoni kienet it-telf ta' ħajja ngħidu hekk. Ġifieri jekk wieħed iħares lejn l-età medja ta' persuna affetta mid-diabete meta tmut, rajna avarija minn persuni oħrajn ta' anke 7 snin. Is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fern elenka fuq uħud mill-pilastri li fuqhom se tissawwar l-Istrateġija Nazzjonali. Irridu l-ewwel nies li l-kura ta' diabete ma tingħatax biss fl-isptarijiet imma tingħata aktar viċin il-komunità tan-nies. Allura rridu ninvolvu aktar it-tobba tal-familja, ninvolvu aktar it-tobba taċ-ċentri tas-saħħa tagħna biex inkunu nistgħu nagħtu il-trattament ta' diabete iżjed viċin in-nies. Irridu ndaħlu sistemi ġodda fosthom tal-IT kif ukoll reġistru għad-diabete. Fern qal kif minkejja li 10% tal-popolazzjoni taf li tbati b'din il-kondizzjoni hemm oħrajn li għadhom ma ntebħux għalhekk hemm bżonn ta' iżjed kuxjenza dwar dan. Id-dokument tal-konsultazzjoni jinsab fuq is-sit tas-Segretarjat Parlamentari għas-Saħħa.